nħobbu naħmu fuq il-bażi ta' proġett. Proġett ifiss li tagħmel perjodu ta' 3 snin, taħdem ma' grupp ta' nies li jista' jinbidel kollok element ta' kuratur f'dak każ għandek bniedem li hu focus, tidentifika lakuna imbagħad tipprova tibni fuqha. F'dak każ konna diġà għamilna 3 snin nintroduċu 4 artisti kull sena, però kien ikollok wieħed li huwa stabbilit. U ta' set li ta' ġodda, għalla kull darba kellek artista belit u tlieta. Meta għaddinna 3 snin dak it-tip ta' proġett, għedna li nużaw l-istess idea, 4 artisti kull darba, għax imbagħad tagħmel l-esibizzjoni hawnhekk u l-ispazju li hu. Però biex imbagħad patti għan-nuqqas ta' spazju li għandek, għax biex tagħmel erba kieku ġibilhom ix-xogħlijiet kollha ti spazju fejn ikbar, għad tippubblika l-ktieb u tostendi l-ktieb. U ħarġet l-idea. Li flok nibqgħu għaddejjin wieħed stabbli tul tlieta ġodda nimxu bil-familji. Intażlu 6 familji li kien hemm il-missier x'in sertaw kienu irġiel l-ewwel ġenerazzjoni, u wolijiethom setgħu kienu subien jew jobnis x'indemitan fil-frattemp l-iżvilupp tal-arti espanda estenda. U semmejna dik l-idea, però kontrarjament għal dak li konna minna fl-ewwel 3 snin, il-volumi li jinkitbu mbagħad kienu ta' ċerta portata. Min jidħol hawnhekk qed jara din il-wirja qed jara xogħol ta' akwarell, ġifieri watercolor. Però alla volja huma watercolor hemm l-istilijiet differenti. Pereżempju Giuseppe Cassar illi kien fotografer bi professjoni u mbagħad meta rtira huwa kompla fuq il-watercolor kien pjuttost iktar riġidu bħala teknika u iktar realista. Dorian Olden Caruana hi iktar qisha tinħass libera fil-brush strokes tagħha minn dawk tal-papa tagħha. Albert Caruana huwa artist illi mhux biss ħadem bl-akwarell, però anke kif qegħdin naraw is-self-portrait tiegħu hawnhekk huwa xogħol biżejt. Huwa wkoll artist illi diversatili wkoll. Maria Rossella Dalmas li taħdem bl-acrylics ukoll għandha xogħlijiet differenti hawnhekk ipprovajna nagħżlu xogħlijiet differenti tagħha minn ir-repertwar tagħha. F'dawn il-kwadri wieħed minnhom huwa pjuttost juri xogħol isek qed tara l-ħajt jaqa' fuqek, hija illużjoni kważi kważi. U naħseb dan huwa xogħol li kif ittrattati differenti mill-oħrajn. Li se nibixxi ma' tifla u ta' sibixxejt magħha 3 darbiet issa tilhom għax tinkoraġġini tgħid li għax jiena kont noqgħod lura wisq. Nieħu parti ħafna collective exhibitions, speċjalment fundraising, imma din il-lunża nagħmel exhibition magħha tatni pjaċir mill-ikbar. Għalija dina xi ħaġa speċjali. Mit-tielet darba li se nagħmlu l-exhibition flimkien. Naħseb infatti xi ħaġa importanti għalina għax inħossni għadni halfway through my artistic life, imma il-papa issa kważi irtira mill-arti. Ninkorġa dejjem nagħti kuraġġ biex ikompli u dina xi ħaġa eżempju tagħha I guess as well. L-arti għalija fil-ħajja tiegħi importanti wkoll minn dejjem x'kuniti dejjem kont irrid impinġi u imħabba dadi naħseb jiena dejjem kien l-inspiration tiegħi biex inkompli. Li neżibixxi mal-papa għalija huwa unur kbir. Anki għax il-papa meta kien ħaj qatt ma riet illi jiena u nagħmlu exhibition flimkien le qatt. Allura speċi ta' wara ħajtu fimt kellha tiġidi, imma u għax xi ħadd qallu ma jaqbillekx għax hekk hekk u hekk. Allura qatt ma riet.